tidher biss f'dan iż-żmien tas-sena u għalhekk il-ħerqa liha tkun waħda kbira qisha muntanja żgħira miksija bil-borra tal-ħelu illi toffri toma rikka u ħelwa lil kull min iduqha u li mingħajrha il-Karnival Malti ma jkunx l-istess. Il-Prinjolata. L-oriġini tagħha tmur lura bosta sekli b'influwenzi mill-passat kulinari varjat ta' Malta. Il-pożizzjoni strateġika ta' Malta fil-Mediterran fissret li l-kċina tagħha ġiet influwenzata minn kulturi differenti, inkluż dik Sqalija, Arbija u Ingliża. Jingħad li l-Prinjolata żviluppat minn kejkijiet festivi Ewropej b'ingredjenti u tomit lokali miżjuda maż-żmien. L-assoċjazzjoni tagħha mal-Karnival tirrifletti l-importanza storika tal-indulġenza qabel il-ġimgħa mqazza. TVM News tkellem ma' kok tal-ħelu Luke Frigieri li spjega l-proċess tagħha. Ntellaw l-abjad tal-bajt, nagħmlu l-house biscuits, nżiduh ġol l-Italjan meringue, u mbagħad nibdew nżidula l-konfettura bil-lews, nżidula x-xorb u nżidula l-ċirasa. U mbagħad wara kif tkun lesta nitfgħu fil-forma, nżejnuha bl-abjad tal-bajt, nżejnuha mbagħad bil-konfettura bil-lews, ċirasa u perlini. Minkejja li ħafna jagħmlu għad-dar b'riċetti moddija minn ġenerazzjoni għall-oħra, il-ħwienet ukoll li bijaw bosta. In-nies kif bdew iduqgħu bdiet issir iktar popolari. U issa llum nagħmlu madwar 1500 biċċa prinjolata kbira, u mbagħad nagħmlu ħafna biċċiet żgħar li jixtru waħdiet in-nies mill-ħwienet tagħna. F'dan iż-żmien jittieklu wkoll il-perlini illi l-kok tal-ħelu żejjen bihom il-Prinjolata. Il-perlini huma ħelu żgħir tal-lews miksi bit-sokkor. Il-kelma ġejja mit-Taljan perla għaliex ikunu qishom perli żgħar u allura perlini. Fl-imoddi, il-maskarati kienu jissuktaw lin-nies bil-perlini u t-tfal kienu jkantaw maskarat tini perlina għax warajk għandek xadina minflok waħda tini tnejn għax tiddobba xi daqtejn.